U għal dawk li jaħsbu illi minkejja kollox, minkejja l-attakki, minkejja l-kritika, jien ħanitlaq, ħanibża, ir-risposta tiegħi bħal tiegħek, jien ħanibqa' hawn. I am here to stay. Din kienet it-tweġiba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal fazzjoni kbira fil-partit li qed taħdem biex iġġielu jirriżenja. It-tmexxija tiegħu għada qed issib reżistenza b'dawk ta' madwaru lesti jingħaqdu biex jisfiduċjawh. Għall-ewwel diskors tiegħu fil-Kunsill Ġenerali bħala kap ma tfaċċawx aktar minn 10 deputati nazzjonalisti. Fosthom l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u id-deputat Chris Said li ressaq mozzjoni privata biex jiġu investigati l-allegazzjonijiet li għamlet dwaru Daphne Caruana Galizia. Id-deputat Censu Gallia li ħareġ tellif fl-elezzjoni għal karika ta' President tal-Kunsill Ġenerali ukoll ma kienx preżenti u ma kellux l-appoġġ tal-fazzjoni ta' Delija li kienet qed timbotta lil Kristi De Bono li spiċċat eletta b'differenza minima ta' 16 vot. Ħafna drabi isteriku u b'nifsu maqtuħ, Delija uża id-diskors tiegħu biex jattakka il-poplu Malti u Għawċi, meta iddeskrivih bħala illupjat. F'Kunsill Ġenerali blajta favur il-libertà, Adrian Delija implika li il-poplu Malti ma jinteressax mill-ġustizzja u l-libertà minħabba l-għażliet li għamel. Illi dan huwa l-oppju. Iżda waqt li l-istħarriġ juri li il-Maltin għandhom fiduċja fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż, fosthom fil-korp tal-Pulizija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jattakka lill-Pulizija. Ejja nifmu meta ngħidu illi għandna kummissarju tal-Pulizija illi huwa pupazz. Fl-istess ħin li Delija tkellem dwar il-libertà huwa qajjel lil maġġoranza tal-Maltin li ber-libertà kollha għażlu li ma jmarrux jipprotestaw kif wara kollox għamelu bħala aljenati u ma jimpurtomx. Jien skantat b'dawk li ma ħarġux fit-toroq. Delija saħansitra sejjaħ lil poplu mixtri għax għamel l-għażliet tiegħu fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant b'reazzjoni il-Partit Laburista qal li dan ħsieb arroganti minn min tant jaħseb li jista' jagħmel li jrid, li la jħallas it-taxxa u lanqas irid li allegazzjonijiet mill-aktar serji dwaru ikunu investigati. Il-Partit Laburista qal li jekk kien hemm bżonn konferma ta' kemm il-Partit Nazzjonalista u maqtuħ mir-realtajiet tal-Maltin u l-Għawċin kien il-Kunsill Ġenerali li ltaqa' dalgħodu. Il-messaġġ dirett u indirett kien li kull min mhux parti mill-kampanja tal-Partit Nazzjonalista qiegħed fil-ħażin. Il-Partit Laburista qal li fi 3 sigħat ta' diskorsi repetuti, Adrian Delija ma qalx fejn irid jieħu il-Partit Nazzjonalista u konsegwenza ta' hekk il-pajjiż.